Bħala Ġeneral Credits Union aħna nirrappreżentaw eluf ta' ħaddiema fir-ruoli u professjonijiet differenti fis-setturi kollha mifruxin f'mijiet ta' postijiet ta' xogħol differenti. U għalhekk nifhmu li jekk hawn settur fejn propja il-ħaddiem f'dan il-każ l-edukatur, l-għalliem huwa il-perm il-fulcrum tas-sistema kollha huwa żgur dan is-settur tal-edukazzjoni. Dan għaliex jista' jkollok l-aqwa strutturi, iżda jekk m'għandekx għalliem motivat, determinat u preparat, għandek sistema li tikrolla. Aħna wkoll naraw l-effett tas-sistema edukattiva fuq il-postijiet tax-xogħol. U għalhekk nifhmu li l-edukatur mhuwiex parteċipi biss fil-formazzjoni edukattiva tal-istudent, iżda wkoll dik karatterjali. Dan faċli tifhmu meta tqis li l-edukaturi, il-professjonisti f'dan il-qasam huma parteċipi fl-iżvilupp tal-istudent żgur tal-inqas l-ewwel 15-il sena. U għalhekk aħna ċerti u nifhmu kemm huwa importanti li l-edukaturi, il-professjonisti involuti direttament għandhom ikollhom l-aqwa pjattaforma biex mod attiv ikunu parti mid-dialogu għax huma propju dawk li jaraw l-opportunitajiet u l-isfidi issi f'kull klassi, f'kull kulleġġ ġewwa Malta u għawdeġ.